Id-Deputy Leader tal-Partit Soċjalista Chris Cardona ma jiddejjaq xejn jiftaħar bil-manifest li resqu għall-kampanja tal-Parlament Ewropew, manifest soċjalista li jinkludi bidliet fit-taxxa u proċeduri li jimbuttaw il-qudiem dak li huma jsejħu dritt tal-abort fil-pajjiżi membri. Għal-jum ieħor, l-esponenti tal-Labor deru skomdi quddiem id-domandi ta' Net News dwar din il-kwistjoni li Joseph Muscat qed jibqa' jevita milli jindirizza. Dan l-istazzjon fil-fatt saqsa direttament il-Chris Cardona jekk mhix komdi jew le bil-manifest soċjalista li fih jinkludi l-armonizzazzjoni tat-taxxa. Intom komdi bil-programm Soċjalista Ewropew? Naħseb illi tajba din il-mistoqsija. Tista' twieġib min il-mistoqsija li tilix approvajtu intom il-manifest wara kollox elettorali Ewropew Soċjalista. Għalkemm hemm dawk il-punti li intom ma taqblux magħhom. Ma fimtix il-mistoqsija. Ila li hemm dawk il-punti li intom ma taqblux magħhom, però xorta waħda tajtu l-approvazzjoni tagħkom għal dan il-manifest elettorali. Aħna għandna partit li għandna manifest tagħna b'saħħtu. Id-dikjarazzjoni ta' Chris Cardona tasal biss ġimgħa wara li Joseph Muscat der jitgħannaq quddiem Kastilja ma' Franz Timmermans, il-kandidat soċjalista li jrid isir President tal-Kummissjoni Ewropea u li qed jimbotta l-quddiem dil-idea ta' taxxa ugwali fl-Istati membri tal-Unjoni Ewropea b'detriment għan-negozji u l-ħaddiema f'Malta.